51 każ ġdid ta' coronavirus ġew irreġistrati f'pajjiżna bejn l-Erbgħa u l-Ħamis. Sabiex bekk it-total ta' każi li ġew irrappurtati din il-ġimgħa issa jammonta għal 375. Il-każi attivi f'Malta huma 741 wara li fl-aħħar 24 siegħa fiequ 118 persuna. Sabiex it-total ta' persuni mfejqa issa qed jammonta għal 33,525. Mill-bulettin tal-Ministeru tas-Saħħa ġie kkonfermat li mis-87 każ imħabbra tul il-jum tal-Erbgħa l-età medja kienet dik ta' 41 sena. Dan fil-waqt li 42 persuna jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei b'4 persuni qed jinżammu taħt osservazzjoni fit-taqsima tal-kura intensiva. Dan ifisser li kemm il-persuni fl-isptar kif ukoll fl-ITU żdiedu fl-aħħar 24 siegħa. Sal-jum tal-Erbgħa kienu aktar minn 400,000 il-persuni mlaqma b'mod sħiħ kontra l-COVID-19. Fortunatament bejn l-Erbgħa u l-Ħamis ma kellniex fatalitajiet brabta ma' din il-pandemija f'pajjiżna u għalhekk l-ammont ta' vittmi jibqa' dak ta' 429. Intant persuna li tkellmet ma' Net News esprimiet id-dispjaċir tagħha għal fatt li membru mill-familja tagħha li ġej lura minn barra l-pajjiż ġie mitlub biex iqatta l-kwarantina f'lukanda, spiża li ser titla' mal-1,400 €. Din il-persuna stqarret ma' Net News li dan ir-raġel li joqgħod Malta kellu jsifer minħabba każ ta' mart serju fil-familja u m'għandux flus biex iħallas din l-ispiża ta' kwarantina, għalhekk ser ikollu bżonn l-għajnuna ta' qraba oħra. U minkejja li r-raġel joqgħod f'residenza waħdu xorta waħda intalab iqatta 14 jum f'lukanda. Dan l-istazzjoni u infurmat li ħafna huma dawk l-individwi li għaddejjin minn dan l-inkonvenjent bla bżonn, meta fil-verità għandhom residenza fejn jistgħu xorta jagħmlu kwarantina fiha. Iżda minflok qed ikunu obbligati jmorru f'lukanda u jħallsu mijiet ta' euro.